Stqarrija diretta, il-ġustizzja fil-każ tal-assassinju ta' Defni Caruana Galizja qed tieħu fit-tul. Dan qalu l-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk meta kien qed iwieġeb domandi ta' Net News fl-eluq tal-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew u l-għada li l-Maltin niżlu fit-toroq tal-Belt Valletta jipprotestaw kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat. The authorities should do everything they can to bring the guilty to justice. We have similar problems in some other countries, and frankly speaking, it's too long. Tusk spjega illi hu għadu ma daħalx uffiċjalment fil-kariga l-ġdida tiegħu fit-tmexxija tal-PPE u għalhekk dan iżommu lura għalissa milli jikkummenta direttament fuq dan il-każ sensittiv u insista iżda illi bħala President ġdid tal-Popolari Ewropej se jkun qed isegwi b'mod personali u mill-viċin kull żvilupp relatat mal-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. The people have a right to demand higher or even the highest standards, especially in such a context everywhere, not only in Malta. This is why I will be, anyway, focus on this kind. Also, as a former journalist, it's for me also something very, very personal and emotional. Meta kien qed iwieġeb aktar domandi tal-ġurnalisti, Tusk qal ukoll li kull mezz ta' intimidazzjoni kontra l-oppożizzjoni ikun att tal-mistħija, speċjalment meta n-nies fil-poter jużaw il-ġudikatura għal skopijiet partiġjani. Lilin minn dawn it-temi l-laqgħa f'Zagreb kienet waħda importanti ferm għall-futur tal-Unjoni Ewropea dan għaliex il-mexxejja Ewropej li nġabru hawnhekk għal dan il-Kungress qablu fuq politika fejn tidħol il-bidla fil-klima. Dan apparti suġġetti oħra diskussi fosthom l-immigrazzjoni u r-rule of law. Matul dan il-Kungress, Donald Tusk kellu laqgħa bilaterali mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija bis-sitwazzjoni li qed taħkem lill-Gvern Malti tiddomina t-taħdidiet. L-istess kif iddominat il-laqgħat li kellu ma' Manfred Weber mal-Prim Ministru Irlandiż, mal-Prim Ministru tal-Latvja u dak Kroat. Intant dan kien il-jum li fih il-Franċiż Joseph Daul temm it-terminu tiegħu bħala President tal-Popolari Ewropej. Meta ndirizza lill-medja u qal li se jkun qed iħalli warajh grupp b'saħħtu kompost minn partiti 84 b'kollox illi tassew jaħdmu għal taċ-ċittadini Ewropej. Daul qal illi Tusk bla dubju se jkun qed ikompli bix-xogħol biex jibni triq li toffri futur sabiħ għall-Unjoni Ewropea u se jkun President eċċezzjonali, sostna Joseph Daul. Ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista kienu fost dawk li xaħtu l-vot tagħhom fl-għażla ta' Tusk bħala President ġdid tal-Partit Popolari Ewropew. Robert Cremona għal Net News minn Zagreb.